Bosta msieħba soċjali u assoċjazzjonijiet laqgħu t-tneħħija ta' Malta minn fuq il-lista l-griża tat-Task Force ta' Azzjoni Finanzjarja l-FATF. L-Assoċjazzjoni Maltija l-Bankiera fi stqarrija qalet kif dan il-mument wieħed irid jirrikonoxxi l-ħidma sfiqa li saret mill-awtoritajiet u s-servizzi finanzjarji sabiex wara sena Malta setgħet tkun f'din il-pożizzjoni. Fil-fatt anke kif semma l-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet mumenti wara l-FATF ħabbret id-deċiżjoni tagħha, l-assoċjazzjoni nnotat kif dawn l-aħħar sentejn saru riformi storiċi u kruċjali fil-qasam tal-governanza u l-ħidma tal-istituzzjoni. L-Istitut Malti għall-Accountants ukoll kellu kummenti pożittivi li appella lil partijiet kollha involuti fil-qasam finanzjarju sabiex dejjem ikunu viġilanti u jkomplu jtejbu fuq il-kwalità għolja li ntlaħqet s'issa. Hawnhekk irrimarka kif huwa dmita kulħadd li nwasslu lil Malta fil-post li jixraq ilha li tkun ġurisdizzjoni finanzjarja internazzjonali ta' reputazzjoni għolja tattira investiment ta' kwalità u kulħadd jikkontribwixxi għat tkabbir ekonomi sostenibbli u ħolqien ta' impjiegi. Min-naħa l-oħra l-Kamra tal-Kummerċ qalet kif is-settur finanzjarju irid iħares il qudiem sabiex dejjem jibqa' jkun hemm tiġdid fil-qasam.